7 ta' Marzu, Santa Perpetwa u Santa Felicita, martri tal-ewwel seklu, ħadu l-martirju għal ħabta tas-sena 203. Santa Perpetwa kienet mara sinjura, edukata fl-aħjar skejjel, żagħżugħa ta' 22 sena, miżżewġa u kellha tarbija. Kienet mill-belt ta' Tumburbro, ftit l-isfel minn Kartaġni, fl-Afrika ta' fuq, illum it-Tunezija. Santa Felicita kienet il-sira seftura ta' Perpetwa u kienet qed tistenna tarbija li fil-fatt weldita meta kienet il-ħabs, ftit ġranet qabel mietet. It-tnejn kienu qed iħejju ruhom biex jitamdu meta fil-persekuzzjoni ta' Settimu Severju ġew arrestati u mitfuwajn il-ħabs flimkien mal-sira Revocatu, Saturninu u Secundulu u wara wkoll il-katekist Saturu. Missier Perpetwa rieda tiċħat il-fidi biex issalva ħajjita. Darba minnhom uriet vażett u qaltlu, Missier, qed tarah dan il-vażett? Jista' dan ikun xi ħaġa oħra? Lanqas jien ma nista' nkun ħaġa oħra għajr nisranija. Perpetwa u Felicita kienu kundannati għal mewt biex jittieklu mill-annimali selvaġġi fl-anfiteatru. It-trabi tagħhom ittieħdu u trabbew mill-insara. Billi l-annimali selvaġġi ma missemhomx, ġew maqtula bix-xabla mill-gladjaturi fis-7 ta' Marzu tas-sena 203. Isimhom insibuh fir-raba' talba Ewkaristika tal-Qudiesa. Ir-rakkont tal-martirju ta' Santa Perpetwa u Santa Felicita u sħabhom li seħħ f'Kartaġni fl-Afrika ta' fuq fis-sena 203 taħt l-Imperatur Severius huwa wieħed mid-dokumenti awtentiċi l-aktar interessanti tal-Knisja tal-Qedem. Permezz tiegħu waslitilna stampa ħajja tal-esperjenzi tagħhom kif ukoll tal-personalitajiet tagħhom. Fihem djarju ta' Perpetwa nnifisha u paġna miktuba minn martri ieħor u rakkont tal-eluq minn xi ħadd li kien xhud ta' dan li kiteb u li ħafna jaħsbu li kien Tertuljanu. Il-grupp ta' martri kienu ġew konvertiti għal fidi nisranija minn sekular jismu Saterus li jingħaqad magħhom minn rajħ fil-ħabs li fih kienu mitfuwajn talli ma rridux joffru sagrifiċċji lill-Allat. Perpetwa tat lil-bina tarbija lill-missiera pagan biex jieħu ħsiebu, imma baqgħet sħiħa fil-fehma tagħha minkejja l-appelli ħerqana li għamlilha missiera. Felicita bdiet titlob li tfittex twellet it-tarbija tagħha li ma tmurx titlef iċ-ċans tal-martirju. Meta bdiet tingħajn bl-uġigħ tal-ħlas u soldat staqsija mela kif se tissapporti l-uġigħ tal-martirju. Hi pronta qaltlu, bħalissa qiegħda nsofri jien, imma dak il-ħin tal-martirju ħadd ieħor ikun qed isofri hu minfloki. Hi weldet tifla fil-ħabs u baqgħet sħiħa fil-fehma tagħha anki meta ħadula t-tarbija. Dak li kellu jagħti d-daqqa tal-mewt il Perpetwa tant anqal mill-qawwa li wriet Perpetwa li hi nnifisha kellha tiggwidalu x-xabla tiegħu għal fuq onqa. Il-martirju tagħhom sar magħruf mal-Knisja kollha. Sant Wistin ippriedka għal ġieħ tagħhom l-inqas 3 darbiet. L-ismijiet ta' Santa Perpetwa u ta' Santa Felicita jissemmew fil-kanoni Ruman tal-Qudiesa. Ibqgħu qawwija fil-fidi u ħobbu lil xulxin, tħallux is-sofferenzi jaqtawlkom qalbkom. Santa Perpetwa qalet dan il-kliem lil sinsara li rat meta kienet fl-arena u issa qed tgħidu lilna wkoll. Kemm qed inżommu sħiħ fil-fidi u nħobbu lil xulxin bla ma naqtaw qalbna?
Talba. O kbir Alla, int li joġbok iżżejjel il dawn iż-żewġ ommijiet żgħażagħ, Santa Perpetwa u Santa Felicita, fidi kbira u soda, li resqu lejn il-martirju b'kuraġġ kbir, għamel li jkunu għalina ta' eżempju biex fidi qawwija jkunu xhieda għall-oħrajn fi żminijiet tal-lum, mod speċjali fost l-ommijiet u n-nisa. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.